L-imsieħba soċjali laqgħu it-tnaqqis gradwali tal-Covid Wage Supplement dak magħruf bħala tapering u se jkomplu jiġu mejjuna n-negozji. Dan il-qbil intlaħaq waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD. Dan ifisser li l-aktar kumpaniji milquta li għandhom impatt ta' 55% jew iżjed minħabba l-pandemija se jibqgħu jirċievu s-suppliment sħiħ tal-paga sal-aħħar tas-sena. Hawnhekk l-imsieħba soċjali qablu li l-Covid Wage Supplement se jibqa' jingħata sal-aħħar ta' din is-sena għall-kumpaniji kollha. Qablu wkoll li mix-xahar id-dieħel se jibda tnaqqis gradwali tal-benefiċċju skont l-impatt fuq id-dħul tal-kumpanija. Dan se jkun maqsum fuq żewġ fażijiet, bl-ewwel fażi se tibda f'Awwissu waqt li t-tieni fażi se tibda minn Ottubru. F'din il-laqgħa kien hemm preżenti il-Ministru għall-Intrapriżi Mirjam Dalli li qalet kif barra din l-għajnuna in-negozji permezz tal-Malta Enterprise se jgawdu mill-appoġġ finanzjarju għall-kirja u d-dawl u anke mill-iskema tal-vouchers. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela qal kif waqt il-pandemija 27,000 impjieg ġew salvati permezz tal-bidla fil-liġi dwar ir-relazzjonijiet industrijali u l-impjiegi. Dan wassal biex min iħaddem ikun jista' jbiddel b'mod temporanju il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tiegħu. Dwar dan it-tnaqqis gradwali, One News kellem mal-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kert Farrugia li qal kif in-negozji li bdew idawru r-rota xorta għandhom is-serħan il-moħħ tal-għajnuna. Allora, ħsieb f'dan il-moment mhux li titfil is-switch, imma li bil-mod il-mod tmur lejn sitwazzjoni fejn dak li jkun ħajibqa' jirċievi assistenza sal-aħħar tas-sena, allura għandu serħan il-moħħ. Imma jaf li l-darba n-negozju beda jiċċaqlaq. Issa ifisser illi irridu nibdew innaqsu dik l-assistenza li ma tistax tibqa' għal dejjem. Waqt pandemija globali, il-Gvern investa €9 biljun fil-miżura tal-Covid Wage Supplement u għendil fuq minn 17,000 kumpanija privata li jfisser li jen mit-telf familja Maltija u Awċija.